Ħames studenti mis sekondarja tal-Kolleġġ San George Preka għal Hamrun, jew kif inhi ħjar aħjar bħala et qed jallegaw li kienu vitmi -avvant -l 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 Kien ta' avvant sesswali mill allim tagħhom u minn studenti subin. Kien il-pass ta' waħda mill vitmi li wassal biex wieħed wieħed inkixfu l-każijiet kollha. Binta wahda mill allegati vitmi tal-allem u tas-subin waslet id-dar mill-iskola mbikma u mbezza, meta qalet lill lomma li l-allem kien ripetutament kellem l-istudenti b'mod pastas u doppju sens u li jagħmel avanzi sesswali fuqha. It-tifla sostnit ukoll li l-allem kien iħeġġeġ li l-istudenti subin jagħmlu bħalu u li dan komplew miegħu l-om il il-kas li l-ispettur Sandro Camilleri li referi għal s tal al Izzal mara għanet illi li ma rapport ta' stupru sa kemmat i provi li d-benġil fuġi kien milla mill legata bus. L-omma legati li sabet bib malu li skola u kol, meta marret il-rapportax ġara l amministrazzjoni l om rakkuntat li rat bajneja aġir muxxira, meta fil-ħin li kienet għada fl uffiċu tal prinċipal għadda l-istess salem u muxkonsju li u kien il-sujġetta diskussjoni emes li tifla fil-prezenza tomma. Meta dan il-kas ħareġ fil-publiku kienu erbohra t-fajliet il-resq u l u għammettew li allegatament għaddew mill-istess esperienza u rapportaw il-kazijiet taħom l amministrazzjoni tal-iskola u kol. Fin as-min 24 sija għara li ħarġu dawn il-kazijiet fil-publiku, il-Ministru Edukazzjoni Evriz Bartola sigura li sa' kemti n-tem l-inkesta magisteriali u jkunu stabiliti il-fatti tal-kazijiet, l-allemu jissej kollu kuntat ma l-istudenti għal-daqstan ta' appella l-kautela fost l-studenti li, li jattendu l-skola u l-ġenituri ta' ma' għan news il president tal l-MUT Kevin Bonello saħa l-Union Mij sa' mi t-defendi l allem għabel tintem l-investigazzjoni per ust li u għazbaljat li l allem ikun prezunt ħati. Bonello għal l-Union tal-allima et-tittama il-l-kas mu ix frame-up.